Il-Partit Nazzjonalista qal li fi żmienu fil-Gvern ma xaħħaħx biex jirranġa l-multa ċ-Ċirkewwa. Dan qalu d-Deputat Nazzjonalista Chris Said waqt dibattitu dwar Għawdex mal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fuq il-programm Extra. Fil-bidu tal-programm fuq is-suġġett tal-Fast Ferry li s-servizz tiegħu tnieda fl-ewwel ta' Ġunju. Chris Said ipprova jġaħġaħa li l-Partit Nazzjonalista wkoll ikkontribwixxa biex itejjeb il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Ma xaħħaħniex biex nirranġaw il-moll taċ-Ċirkewwa biex jiġi iktar sejf. Madankollu konvenjentament, l-istess deputat nesa jsemmi kif it-terminal taċ-Ċirkewwa li nbena taħt Gvern Nazzjonalista issawwar b'konkos inferjuri u bi strutturi mhux konformi ma' standards Ewropej. Pont li sewa mal-10 miljun euro u li lanqas laħqu għaddew 6 snin li ma bdewx jidhru ixquq fl-istrutturi tiegħu, b'riżultat li kien ta' periklu għal kull min jgħaddi minn fuqu. Jekk xejn dan il-każ irrepeta ruħu fl-2014 fl-Isptar Mater Dei, meta Gvern Laburista kien beda bi pjanijiet sabiex jibni ż-żewġ solari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu s-sodod fl-isptar. Dakinhar ġie skopert konkos difettus kif analiżi tal-binja mill-Kumpanija Internazzjonali Arup kienet iwriet li l-konkrit fil-binja tal-emerġenza ma kienx b'saħħtu biżżejjed biex jiflaħ iż-żewġ solari. Riżultat ta' dan ġiet stmata l-ispiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu biex dan il-konkos jitranġa. Madankollu Chris Said waqt l-istess dibattitu donnu kuntenta ruħu l-isptar ma waqax. L-isptar ma waqax, l-għetni tal-Isptar Mater Dei, l-Isptar Mater Dei għadu hemm u ma ntefaq xejn biex jiġi rranġat għax kienet kollha gimmick biex nippruvaw ngħidu li kien hemm problema. Intant kif kien qed jiġi diskuss is-servizz effiċjenti tal-Fast Ferry, Chris Said inqabad jitkellem fuq xi ħaġa li għadu ma użax. Dan hekk kif tenna li qed juża s-servizz tal-GoZo Channel. Ma lill-Ministru Camilleri innota dan. Chris Said ma għamel xejn biex jinnega dak li ntqal. Għaz biss uża il-Fast Ferry. Kif tistinti titkellem fuq il-Fast Ferry meta għadu ma żax il-Fast Ferry u meta eluf ta' uċina għamlu użu minnu u żgur li ser ikunu qegħdin jiġġedikaw huma. Tul id-dibattitu ntmess ukoll is-suġġett tal-mina ta' bejn Malta u Għawdex, suġġett li jikkonferma U-turn wara oħra għal Partit Nazzjonalista li għalkemm kien qal li huwa favur. Issa Chris Said baqa' jsostni li l-partit ta' Bernard Grech ikun biss favur wara li jsiru l-istudji kollha neċessarji. Hawnhekk Chris Said reġa' tenna li huwa favur referendum minkejja li kien hu stess li fl-2015 attenda u tkellem f'konferenza kontra referendum dwar il-mina. Intant bl-istess ton u retorika ta' Bernard Grech li qed jott il-ġranet ta' Gvern Laburista, Chris Said għalhekk. Dan ħajkunu d-dikketti li se jġor miegħu meta jispiċċa minn Ministru.